Żmien twililu, f'belt il-bot maqtuwa għalija waħda, kienu joqogħdu n-nies dejjem imdejqa u bil-buli. Forsi tistaqsi għaliex kienu mdejqa dawn in-nies. Ngħidlek, għaliex f'din il-belt ma kinux jeżistu kuluri? Is-sama kien dejjem gris, il-fjuri bojot jew suwed u l-frott jew gris ċar jew gris skur. Issa ftit il-bot minn din il-belt kien jgħix saħħar twajjeb li kellu qalbu sewda minħabba li kien dejjem jara li n-nies ta' madwaru mdejqa. Kemm xtaq li kieku jagħmel xi ħaġa biex iferraħhom? Jum minnhom daħal fil-laboratorju tiegħu u beda jesperimenta. Ħallat metall ma' ieħor u likwidu ma' ieħor. Ħabbat, saħħan u sajjar. U f'daqqa waħda kien hemm splużjoni u daħna kbira mliet il-laboratorju. Iżda din id-daħna kienet differenti minn dawk tas-soltu għaliex kienet safra, ħamra u blu. Hekk kif id-daħna marret, is-saħħar induna li l-laboratorju issa kien sar kollu kuluri. Anke l-ħwejjeġ tiegħu kienu saru ta' kull lewn. Is-saħħar beda jisfen u jaqbeż bil-ferħ għax qatt ma kien ra xi ħaġa daqshekk sabiħa. Kompla jesperimenta u jħallat kulur ma' ieħor. Bekk kif vinta l-aħdar, l-oranġo, il-vjola u ħafna kuluri oħra. Is-saħħar poġġa l-kuluri kollha ġo ħafna fl-ixken tal-ħġieġ u telaq lejn il-belt biex juri lil kulħadd din il-meravilja ta' kuluri. Iżda matul it-triq, meta ħares madwaru u ra kollox gris, kienu se jerġgħu jaqbduh id-dwejjaq. Ġietu idea brillanti u blużu ta' pinsell maġiku beda jisboħ kull ħaġa madwaru. Żabaħ is-sama blu, ix-xemx safra u l-ħaxix aħdar. Bl-aħmar żabaħ it-tuffieħ li kien hemm fuq is-siġar. Ftit żabaħ ħamra u waqgħet fuq asfur li kien fuq zokk fil-qrib u dan ukoll sar aħmar. Ferħan se jtir, is-saħħar kompla triqtu lejn il-belt u x'ħin wasal mar is-suq fejn kien hemm ħafna nies. Rrid jurihom il-kuluri li kien ivvinta. Iżda ġara li Ġurdien ħareġ jiġri minn wara karettun b'qattusa tiġri warah. Is-saħħar tfixkel fil-qattusa u waqa' għal daru b'saqajh it-tnejn il fuq. Il-kaxxa bil-fliexken mimlija kuluri taret minn idejh. B'kull fliexkun idur darba darbtejn fl-arja u jaqab tiżbita fl-art. Il-fliexken bil-kuluri inkissru kollha u l-kuluri nxterdu ma' kullimkien. F'daqqa waħda, kull ħaġa li kien hemm madwar is-saħħar inbidlet u minn bajda, sewda jew griża saret ikkulurita. Il-fjuri, il-frott, il-ħwejjeġ tan-nies, kollox inbidel fi spettaklu ta' kuluri li bħalhom ħadd qatt ma kien ra. In-nies kienet meraviljata u kulħadd beda jidħaq u jisfel. Il-Ġurdien u l-qattusa li kienet fixklet f'saqajn is-saħħar biss ma bedlux il-kuluri tagħhom. Il-Ġurdien baqa' gris għax kien żgiċċa minn qalb il-folla u l-qattusa baqgħet bajda għax kien irnexxielha tistaħba taħt karrettun u għaldaqstant it-tnejn li huma ma ċabsux bil-kuluri. Il-kuluri komplew jinxterdu mal-belt kollha u lilin. Dakinhar kienet l-ewwel darba li fis-sema deret il-qawsalla u n-nies daħqu, ferħu u għamlu briju kbir biex jiċċelebraw l-invenzjoni tas-saħħar twajjeb.